Dolodu mana għanna l-imam Ahmed Atif li miegħu ser nkun qed nitkellmu dwar ir-relazzjoni bejn ir-reliġjon u s-sawm. Mhux neċessarjament biss ma' reliġjon musulmana, però jidher illi ammont konsiderevoli ta' reliġjonijiet illi jiġu pratikati madwar id-dinja jużaw is-sawm bħala wieħed mir-ritwali ewlenin. Ir-reliġjoni Isranija wkoll tagħmel dan partikolarment fil-perjodu tar-Randan, iżda mhux biss hemm numru ta' reliġjonijiet partikolarment dawk l-aktar influenti illi is-sawm huwa fiċ-ċentru tal-ritwali li jiġu pratikati matul is-sena. U dan illum se nkun qegħdin niddiskutuh dolodu waqt il-programm tagħna. L-għodwa tajba lilek? L-għodwa tajba, u nirringrazzjakom għall-istidina tagħkom. X'inhi relazzjoni bejn is-sawm u r-reliġjon? Din hija hemm rabta soda għax is-sawm huwa wieħed mill-aktar talbit li Alla jaċċetta mill-bniedem għax hemm jinvolvi sagrifiċċju sħiħ tal-bniedem u meta il-bniedem jagħmel sagrifiċċju għal Alla jagħtih reward kbir. Jiġifieri Alla jrid mill-bniedem li meta jsum jiġifieri jippurifika l-nifsu lilu n-nifsu u imbagħad ikkabbar fis-spiritwalità jifhem il-bżonnijiet ta' ħaddieħor għax meta il-bniedem ma jikolx u ma jixrobx ġurnata sħiħa imbagħad jifhem it-tbatija ta' ħaddieħor jifhem ukoll li hemm miljuni ta' nies li m'għandhomx ikel biżejjed u meta jħoss ġo zaqqu imbagħad iħoss dak is-sitwazzjoni wkoll kif għaddejjin in-nies oħrajn. U meta il-bniedem iħoss dan ikkabbar lilu biex isservi l-umanità iktar dak li qed jagħmel diġà. It-tieni net dan ukoll ikkabru fil-relazzjoni ma' Alla, fil-komunikazzjoni ma' Alla għax meta il-bniedem iħoss tbatija ġo qalbu u jeqreb lejn Alla u jitkellem ma' Alla u jiftaħ qalbu qudiemu u imbagħad Alla jifhem is-sitwazzjoni tiegħu li hu l-bniedem qed jitlu minn għand Alla u Alla jagħtih dak reward kbir dak li l-bniedem dejjem jitlu minn għandu. Naħseb is-sawm hija vera importanti fil-ħajja tal-bniedem, kemm spiritualment u anke fiżikament. Bala illum il-ġurnata hemm ħafna mediċini, tobba huma jgħidu li l-bniedem meta jisum għal xi ġranet matul is-sena dan isseħħ il-saħħa tiegħu. Dan huwa tajba l-bniedem għax u naħseb fil-kuntest lokali għax hemm ħafna problema tal-obeżità ġewwa pajjiżna. Naħseb is-sawm huwa wkoll tajjeb għax jekk il-bniedem isum għal xi ġranet jekk mhux neċessarjament 30 ġurnata sħiħ. Imma jekk għal xi għal ġimgħa jew għal 3-4 ġranet, imma mhux darba fis-sena imbagħad, imma wara xi kull ġimgħat jekk isum għal xi ġranet, naħseb dan huwa se jkun tajjeb għal saħħa tal-bniedem ukoll. Però s-sawm minn dejjem kien hemm jew oriġina wara reliġjon evolva iktar mal-bniedem. Il-bniedem mid-dejjem net għax il-natura tal-bniedem huwa dejjem l-istess. U mill-bidu net il-bniedem kien iħoss li għandu biex jagħmel sagrifiċċju quddiem Alla. Imma għandna wkoll skont it-tagħlim Iżlamiku mill-bidu net Alla bagħat il-messaġġiera tiegħu, it-tagħlim tiegħu sabiex juri lill-bnedmin it-triq it-tajba sabiex jimxu fi dik it-triq u jaslu għand Alla. U naħseb il-ritwal tas-sawm huwa mill-bidunet mill-bidu tal-bniedem fi din l-art u anke it-tagħlim ta' Alla u l-messaġġiera tiegħu ġew mill-bidunet ukoll. Però nkunu ftit ċari, din hija xi ħaġa tradizzjonali, x'in ir-rabta reliġjuża li forsi wieħed jista' jassoċja mas-sawm? Għax jekk naraw il-kutba kollha, anke Bibja, hemm issemmi li profeti ta' dak iż-żmien kienu jsumu wkoll. Hemm miktub dwar il-Mużej li
kien isum għal 40 ġurnata. Ma jista' jkun li kienu jisumu għabbażi tal-fatt kif forsi semmejt inti li dan kien ritwal illi kien jiġi imponut fuq in-nies ta' dak iż-żmien, il-poplu, anke bbażi ta' sabiex jissalvagwardjaw is-saħħa tagħhom. Jista' jkun imma jien nifhem li il-bniedem meta ġi fi din id-dinja bil-bidunet Alla tagħhom it-tagħlim tiegħu. U l-bniedem u t-tagħlim ta' Alla huwa mill-bidunet għax skont il-Kurani Muqaddes meta il-bniedem kien f'dan l-art u kienu jħossu xi affarijiet pereżempju li kif għandhom biex jimxu ikabru fi spiritualità f'dak iż-żmien Alla wkoll bagħat messaġġi tiegħu. U dan skont wieħed mit-traduzzjoni tal-Qaddis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu li Alla bagħat 124,000 messaġġier f'dan id-dinja. Jiġifieri fi kull żmien, fi kull villaġġ, fi kull naħa tad-dinja hemm ġew messaġġiera. Però ma tarax ambjenta fej id-dinja fejha nnifisha fiha biżejjed batija, l-ħajja wkoll fiha biżejjed batija, ġifieri anke jekk tgħix ħajja nsejħolek normali sa ċertu punt, ukoll tintaqa' ma' sitwazzjonijiet li fihom infushom huma ta' sfida illi ituk challenge minn jum għal ieħor, tuk sfida minn jum għal ieħor. Hemm bżonn inkomplu nissakrifikaw irwieħna li ma niklux, ma nixorbux, illi nirristrinġu daqstant lilna nnifisna meta fir-realtà il-ħajja fiha nnifisha wkoll hija forma ta' sfida, dak huwa tagħlim li taraħ f'kuntest ta' numru ta' reliġjonijiet. Iva, hemm bżonn għax is-sitwazzjoni jew sfida ta' kuljum hija il-bniedem m'għandux mhux mill-għażla tiegħu għax il-bniedem jekk m'għandux l-ikel biżejjed huwa fqir, dak mhux li jagħżilek, imma meta l-bniedem għandu kollox, imbagħad jagħmel sagrifiċċju għall-għan bażiku u l-għanwa li jieħu pjaċir, jirbaħ il-pjaċir ta' Alla u sabiex jgħin l-umanità tiegħu dan huwa l-għan partikolari u meta l-bniedem jagħmel xi ħaġa għal xi għan dan jagħmel differenza kbira. Dan mhux tbattija li l-bniedem m'għandux għażla fuq m'għandux kontroll. Il-bniedem għandu kontroll, hemm nies li għandhom miljuni kbar tal-flus imma jsimu għax iridu biex jifhmu is-sitwazzjoni tal-oħrajn ukoll u biex jagħmlu wkoll sagrifiċċju għax skont it-tagħlim Iżlamiku fuq kull parti tal-ġisem tal-bniedem għandu biex jagħmel sagrifiċċju. Pereżempju għandna jagħmlu sagrifiċċju tal-ġisem, tal-ħin, tal-flus u tal-affarijiet li għandna. Għax il-bniedem għandu biex jagħmel sagrifiċċju ta' kull ħaġa li għandu. Imbagħad jirba' iktar pjaċir ta' Alla. Dak naħseb huwa l-lini tas-som. U anke Alla jrid. Alla jgħid fil-Kurani Muqaddes, Alla ma jridx jagħti tbatija lil bniedem minħabba jsom. U jgħid li għaliex Alla qed jgħidilkom biex tsumu 30 ġurnata kważi 29 jew 30 kull sena għax irid biex intom sa ikkabru fil-pajtà, fil-spiritualità biex issiru il-bnedmin aħjar li kontu qabel għax jien ngħid mill-esperjenza tiegħi wkoll hemm nies miljuni ta' nies jistgħu jgħidu li matul dan ix-xahar ta' Ramadan meta jinsumu il-bniedem isir differenti. Il-bniedem verament iħoss spiritualità, iħoss li qed jeqreb lejn Alla, iħoss it-tbatija tal-bnedmin u imbagħad dan jiżdiedlu biex jservi lill-umanità, lill-poplu ta' Alla, lill-ħolqien ta' Alla. Naħseb għal dan l-affarijiet, għal dan l-għan jew messaġġ jew lezzjoni importanti u bażiku huwa verament importanti li bniedem isum għal dan l-għan. Temmen li forsi llum il-ġurnata issa m'għadux daqshekk relevanti komparat ma' żminijiet oħrajn? Naħseb illum il-ġurnata hija relevanti iktar għax Alla dejjem huwa l-istess, il-bniedem dejjem baqa' l-istess, il-bżonnijiet tal-bnedmin huma dejjem l-istess. Imma illum il-ġurnata l-affarijiet materialistiċi huma qed jirbħu fil-valuri, fil-reliġjon, fil-spiritualità. U meta naħsbu li meta il-ħażen jagħmel iktar sforz, il-bniedem it-tijubija għandha biex tagħmel iktar sforz minn qatt qabel.
U llum il-ġurnata naħseb hemm ħafna li se jaqblu miegħi li l-egoism jew materialistic approach qed jirba fuq spiritualità, fuq l-affarijiet jew fuq xogħol tajjeb u fuq valuri tajbin. Għalhekk naħseb jien bis-sinċerità kollha naħseb li llum il-ġurnata hemm iktar bżonn minn qatt qabel li l-bniedem jagħmel dak is-sagrifiċċju u jkun qarib ir-reliġjon, jippratika iktar u imbagħad jirba il-pjaċir ta' Alla u jsir il-bniedem. Għax x'inhu r-reliġjon? Ħafna drabi n-nies jaħsbu li r-reliġjon huwa xi ħaġa ħażina li jixred mibeda jew jagħti l-messaġġ ħażina lill-umanità. Naħseb dan huwa din hija l-idea żbaljata ħafna. Ir-reliġjon u hija li jagħti lill-bniedem biex isir l-aħjar persuna. Reliġjon dejjem jallem lill-bniedem, tallem lill-bniedem il-valuri sodi, per eżempju tal-imħabba, tal-rispett, tas-solidarjetà. Dawn huma valuri fundamentali. U jekk nippratikaw, nasib il-problemi li d-dinja tiffaċċa illum ma jeżistux. Il-problemi mhuwiex minħabba r-reliġjon illum il-ġurnata. Il-problemi huma li l-bniedem nessa r-reliġjon, nessa lill-Alla tiegħu, lill-ħalliq tiegħu. Jekk nerġgħu lura lejn il-ħalliq tagħna, affarijiet ikunu jsiru aħjar. Għax illum il-ġurnata kulħadd irid biex dak li għandu ħadd ieħor isir tiegħu. Imma aħna mhux lesti biex nagħtu dak li għandna għal ħadd ieħor. U jekk hemm se jkun relazzjoni bejn bniedem u Alla, bejn bniedem u l-bnedmin oħrajn tas-sinċerità, tal-imħabba, tas-solidarjetà, affarijiet isiru aħjar. Għalhekk jien nemmen bis-sinċerità sħiħa li llum il-ġurnata il-bniedem għandu jagħmel iktar sforz, jagħmel iktar sagrifiċċju għal Alla sabiex hemm iktar bżonn. Mill-banda l-oħra, jekk tara ftit x'jgħidu numru ta' speċjalisti fin-nutrizzjoni jitkellmu dwar il-fatt li l-importanti huwa li tiekol pereżempju kull satejn, li żżomm dieta bilanċjata. Ma taraħx li fil-kuntest tal-mod ta' kif evolvejna llum il-ġurnata u anke tallimna ċertu proċeduri ġodda, is-sawm f'kwalinkwa stanza huwa xi ftit jew esaġerat u estremist fih innifsu u jista' jkun ta' ħażina li għalina. Jien naqbel ma dawk tat-tobba dawk li jgħidu għax huwa punt importanti mela le. Imma meta xi ħadd jesperjenza dawk l-affarijiet, pereżempju jien qed nesperjenza għal 20 ta' snin issa. U jien ngħidli dak li som ma jagħmilx ħasara lis-saħħa tal-bniedem. Iva, meta hemm ikun saħana kbira, il-bniedem għandu biex jieħu ħassib lilu nnifsu biex m'għandux jagħmel dak ix-xogħol daqshekk ibes li pereżempju jsir dehydrated. U għalhekk għandu biex dak jieħu ħsieb ta' dawk l-affarijiet imma is-sewm ma jaffettwax negatively lis-saħħa tal-bniedem fi pożittiva. Iva, dejjem jagħmel xi ħaġa tajjeb. Jekk fil-qosor, pereżempju il-bira iltajt ma' xi ħadd ħabib tiegħi u qal li kemm jien isirt irqim matul dan ix-xahar ta' som. Għax diġà għandna issana fin-nofs ta' Ramadan. U fin-nofs jiġifieri għal 15 il-ġurnata jien naqast ħafna piż tiegħi. Dan 15 il-ġurnata oħra se naqas iktar. Jiġifieri dan mhux spiritwalment tajjeb, dan huwa tajjeb ukoll għal saħħa tal-bniedem. Grazzi ħafna li kont magħna dolodu, l-odwa tajba mill-ġdid, propju bħalissa